Il-General Workers Union qed tappella lill-Gvern biex isaħħaħ il-governanza fil-pajjiż billi jġeddet il-liġi kontra l-ħasil ta' flus u jkun hemm tisħiħ fir-regolaturi finanzjarji u ġudizzjarji ta' pajjiżna. F'dokumenti li fih kienu ppreżentati l-proposti tagħha għal budget li jmiss, il-Union tirrimarka li jkun inutli li pajjiżna jipprova jkun fuq quddiem net f'niċċ ġodda jekk l-investituri barranin isibu l-bib magħluq mill-banek. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja spjega ma' dan l-istazzjon li l-Union qed tiffoka fuq l-importanza li l-ġid li jinħoloq jitqassam b'mod ġust. Il-budget huwa pjan kif ħajtqassam dan il-ġid, issa aħna qegħdin nemnu li nwiżnu l-batut, ngħinu fejn l-aħjar, inżidu l-effiċjenza u l-kompetittività tal-pajjiż, però hija l-ġid jinqasam iżjed. Fost oħrajn il-proposti jinkludu dik li s-sara u x-xogħol part-time jiġu ntaxxati bl-10%. Din hija l-istess proposta li għamel il-Partit Nazzjonalista fid-dokument tiegħu ta' qabel il-budget. Il-General Workers Union irreferiet ukoll għaż-żieda ta' 10,000 ħaddiem barrani li l-Gvern Laburista qed jistenna matul is-sena d-dieħla bil-Union tinnota li dawn iġibu magħhom sfidi fit-traffiku u l-prezz tal-kera fost oħrajn. Meta kienet jitkellem dwar dan is-suġġett, il-President tal-General Workers Union, Viktor Karaki, iddikjara li l-karità għandha tibda minn darna. Dan bil-General Workers Union qed tiffoka aktar fuq inċentivi lil pensjonanti biex jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol milli fuq importazzjoni ta' aktar barranin. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Ġenerali Joseph Buġejja. Dejjem joffru challenges rigward l-akkomodazzjoni u t-trasport. Jiġifieri iktar ma nżidu l-pool ta' ċittadini li jistgħu jaħdmu u jikkontribwixxu għall-ekonomija huwa dejjem aħjar. U aħna nemmnu fl-anzjanità attiva. Proposti oħra jindirizzaw il-problema ta' traffiku f'Malta, fosthom bil-proposta ta' ħolqien ta' sistema ta' trasport komuni għal ħaddiema ta' żoni industrijali.